church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kum miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-Santa Chiara li kienet kompanja ta' San Franġisk t'Assisi, kompanja fil-mottiv u l-ħsieb tal-faqar u li tħalli kollox warajha biex tista' tgħix il-kontemplazzjoni b'mod speċjali fis-sagrament tal-Ewkaristija quddiem Alla l-imbierek. Nitolbu lil din il-qaddisa li aħna narfu ma norbtux qalbna mad-dinja li tgħaddi imma verament inħossuna b'ħaġa waħda ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Biħna tiegħek u Alla inti mlejt il-Santa Chiara bl-imħabba l-faqar, bit-talb tagħha qatina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imbiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej: Imma int, o bniedem, isma' xi ngħidlek jien. Tkunx rasek jibsa bħal dawn in-nies ta' rashom jibsa. Iftaħ ħalqek u kul dak li se nagħtik. Jien ħarist u rajtit riżq għalejja. U ara f'dik lit kien hemm ktieb imkebbeb. Fetħu qudiemi u rajt li kien miktub minn quddiem u minn wara. Kien hemm miktub fih tnejt u biki u ħsara. U qalli: O bniedem, kul dawk kollu li ssib, kul dan il-ktieb, u mbagħad mur u kellem lil dar Iżrael. Jien ftaħt ħalqi u temmani dak il-ktieb. U qalli: O bniedem, ħajbilaw l-istonku tiegħek u jimtela l-ġewwieni tiegħek b'dan il-ktieb li qiegħed nagħtik. Jien kiltu u f'ħalqi ħassejtu ħelu għasel. U qalli: O bniedem, aqbad u mur għand dar Iżrael u waslilhom dan il-kliem tiegħi. Il-kelma tal-mulej.
inroddu ħajr lil Alla. Alla. Salm responsorjali. Kemmi ħelwa l-weda tiegħek mulej. Flimkien, kemmi ħelwa il-weda tiegħek mulej. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek. Daqs kieku kelli lana kollu. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi. Huma jagħtuni l-parir tajjeb. Flimkien, kemmi ħelwa l-weda tiegħek mulej. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Kemmi ħelwa l-weda tiegħek. Oħla mill-lasel għal fommi. Flimkien, kemmi ħelwa l-weda tiegħek mulej. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem. Huma l-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għall-kmandamenti tiegħek. Flimkien, kemmi ħelwa l-weda tiegħek mulej. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak il-waqt resqu id-dixxipli lej Ġesu u staqsewh mela minnu l-akbar fis-saltna tas-smewiet. U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom u qalilhom. Tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna tas-smewiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir u kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xulxin, lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom, l-anġli tagħhom fis-smewiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. Intom x'jidrilkom jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq il-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu u jekk jirnexxielu jsiba tassew ngħidilkom jifraħ aktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Ingliż għandna espressjoni li tajt you are what you eat. Ħeq ġifieri ħeq. Ma toqgħodx attent, ma toqgħodx attenta. Ħeq. San George Preka jgħid x'jaf minn ma ġarrabx. Hekk qed ngħidilkom jien. Rridu noqogħdu attenti, imma llum mhux lezzjoni fuq l-ikel se nagħmlu. Imma se ngħidu dak li qal il-mulej il-profeta Eżekjel. Qallu kul, tkunx rasek jibsa, kull dan il-ktieb. Din espressjoni x'rid jgħid biha. Din il-kelma illum mill-profeta Eżekjel tfisser xtar. Imla moħħok u qalbek b'dak li fih dan il-ktieb. Anki aħna għandna l-espressjoni Maltija li tgħid ktieb jieklu. Jiġifieri jaqrah. M'għandekx ċans, għandu l-ublieba hekk kif jara ktieb jintilef u jibda jaqra. Il-kodba jikolhom, mhux jikolhom
ġifieri tfaħħom f'ħalqhom u jiddiġerihom, imma jikollhom għaliex jaqrom, jixtarrom, jafx fihom, jieħu gost il-qari huwa verament xi ħaġa l-qalb dak li jkun. U hekk qed jgħidlu l-mulej il-profeta, kul dan il-ktieb, għamlu tiegħek din il-kelma tal-Alla, għamilha tiegħek, xtarra, isma' minni, ikber fiha, għax bl-ikel tikber, mela ikber fiha din il-kelma, ħalli verament tkun qiegħed tgħixha u twassala il-ħadd ieħor. Ġesu imbagħad illum fil-Vanġelu narawh jiġi mistoqsi ta' min hi s-saltna tas-smewiet. U allura Ġesu jxebbaħ din is-saltna ma' dak it-tfajjel ċkejken li għax huwa innoċenti, kapaċi jibla, jara u anke jirrepeti dak li qed jgħix. Għalhekk irridu nkunu attenti, irrid ikollna dik l-innoċenza tat tfal li aħna lesti li ngħixu, nieklu dan il-kelma ta' Alla, ħalli nikbru biha bħalma tfal jikbru bl-ikel li nagħtuhom. Imma qatt ma nsiru tant supervi li imbagħad narmu din il-kelma ta' Alla. Ħalli nibqgħu nikbru fis-saltna ta' Alla. Saltna li tikber permezz tal-kelma ta' Alla li aħna nixtarru nagħmluha tagħna kuljum. You are what you eat. Ejjew aħna nkunu nies tas-saltna għaliex qegħdin nieklu, qegħdin ngħixu bil-kelma ta' Alla. Kelma li ma tqarraqx, kelma li tatina dik l-enerġija. Ħadd kuljum naraw il-ġurnata ġdida fid-dawl tal-Alla l-imbierek. U għalhekk imbagħad Ġesu din il-parti tal-Vanġelu jispiċċa billi jqabbel ruħu il-missier mar-rajj it-tajjeb li jmur ifittex in-naġa l-mitlufa. Dik in-naġa li forsi tista' ma tagħtix każ tal-kelma tal-Alla u titwarrab mill-merħla, imma l-missier qatt ma jrid li jitlef naġa waħda mill-merħla tiegħu u jibqa' jfittixha, jibqa' sakemm isiba u jibqa' li jipperswadi lil din in-naġa li terġa' lura fil-merħla u jifraħ biha. Hekk Alla l-imbierek magħna. Il-kelma tiegħu tibqa' kelma li lilna tatina d-dawl tal-ħajja, tatina l-kuraġġ, tatina l-qawwa li ngħixu din l-istess kelma ħalli ma nitwarbu qatt mill-mera tal-mulej, mill-merħla tiegħu. Ejjew issa nagħmlu tagħna t-talbiet għall-Knisja. Illum nitolbu għall-Knisja li jkollha il-qawwa tal-kelma tal-Alla u r-rieda soda ta' Santa Chiara li tħalli kollox biex tgħix il-kelma tal-Alla, twarrab il-vanità tal-ħajja u tgħix frabta ma' Alla. Din nitolbu għall-Knisja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għad-dinja biex tifhem li l-kelma tal-Alla hija kelma li tillibera l-bniedem. Hija kelma li tgħin il-bnedmin jikbru fil-verità tal-ġustizzja u l-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli, ħalli jara fimantni ruħu bil-kelma tal-Alla, dik il-kelma li tagħtih il-faraġ, il-konsolazzjoni u l-qawwa li anke fid-diffikultajiet kull persuna tibqa' mixja il-qudiem fid-dawl tal-Alla l-imbierek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżistana mejtin li nemnu li huma ppruvaw jgħixu mill-aħjar li jistgħu il-kelma tal-Alla biex issa jgawdu l-mulej għal dej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll mulej biex aħna wkoll fuq l-eżempju tal-qaddisa tal-lum Santa Chiara ma norbtux qalbna mad-dinja imma nħallu l-kelma tiegħek tmexxina lejn il-merat ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek
bl-interċessjoni ta' Santa Chiara, ħalli verament il-kelma tiegħek tkun id-dawl, it-triq u l-verità ta' ħajjitna. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna b'inxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Chiara, bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hi oġbitek għall-merti tagħha, hekk ukoll aħna noġbuk fil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr, għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu bħal Santa Chiara minħabba s-saltna tas-smawiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax biha inti terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs radlek il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna
f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba l-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem l-imkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, Santa Chiara, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, l-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħeġġa, bimħabba, ejjew fl-imkien narfu li aħna wlied l-istess missier waqt li nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art, ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nselmu u nagħtu l-paċi l xulxilla. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja, ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek. Għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Chiara inġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fid-dija ta' jum ġdid imlibbes blena, nexxejt lil tlieta mis-sajjieda ħbiebek. U tlajt il-għolja li mill-qedem xedet, l-erf kbir u l-ġmiel li ma jintemx ta' ħsiebek. Sib ħelu li l-xira ta' qawwietek li rawk issejjaħ mill-imwiet li t-tifla ta' Ġajru martu taqlin bin-niket ma jitfixklux qudiem il-mewt u d-difna. Ma jitfixklux meta jaraw kim dendel fuq sali paħrax li jsir tron ta' ħniena. Waqt li jilmħu l-glorja tiegħek tiddi, jilmħu fik faraġġ ta' kull qalb ħajjiena. Faraġġ qaddis li jimla t-tabor bdija. Bih baxqa wkoll illum qalbna monija. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina brid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek jiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-dini. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-dbatija meta Sirtan Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm iflaġellat. Sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum, affrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru ta' dbatija meta Sirtan Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum, affrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-batija meta sirtan Ġesu Kristu kemm mob bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dbatija meta siru ta' Ġesu Kristu miet għalina u għal dnubietna fuq is-salib. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem.
id-dawl ta' dejjem jiddilina. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal b'tana. missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, qazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja Talla, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana ta' Rosario mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħenna lina, tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, Santa Chiara, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeotata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.